Irridu bini li jkun sostenibli din kienet waħda mit-temi ewlenin li l-enkamana l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Awġija Daniel Borġ meta mistoqsi dwar dokument ta' qabel il-budget li ħarġet l-istess entità. Fil-kumment tiegħu Daniel Borġ spjega ma' Net News dak li bħalissa dej fawdex speċjalment rigward il-bini li tilab l-addoċ u kemm jeħtieġ li jkun hemm politika li tħares il-prodott Awġi. U l-iżvilupp li qed isir għalissa mhux qed għal kulħadd imma b'mod ġeneriku huwa żvilupp li dan ma jissapparjax l-ambjent. Għandek policies li japplikaw għal Malta u għal Għawdex ma jiddistingwix bejn il-lokalitajiet. U għalhekk aħna bħala Chamber, bħala Kamra ħriġna b'żewġ proposti essenzjali. One id-design priority area li dak kollu li jimpera inkluż l-appartamenti ikunu konsoni mal-ambjent ta' madwaru, mal-ambjent Awġi. Ħanet naraw ħafna appartamenti li qed jitilgħu b'mod maġġel u li ma jirrispettaw bl-ebda mod l-ambjent li qed jiġri u li huma pjaċevoli għall-għajn u b'detriment għall-ambjent kollu ta' madwar. Huwa spjega li jeħtieġ pjanar serju fejn isir żvilupp ta' valur. Is-sostenibilità ma timponi wkoll li jekk aħna għal Għawdex għandna bżonn viżjoni reġjonali. Viżjoni reġjonali jfisser li l-Għawdex irridu nibdew nqisuh bħala reġjun for all intents and purposes bil-karatteristiċi speċifiċi. Dwar is-settur tas-saħħa Daniel Borġ qal li fl-aħħar snin sar investiment fl-iskola tal-Queen Mary madankollu jeħtieġ li Għawdex ikollu sptar ġdid, xi ħaġa li dwarha ilu jinsisti b'saħħa anki l-Partit Nazzjonalista. Il-komunità Awġi għandha bżonn sptar ġdid. Il-Queen Mary għandu bżonn sptar ġdid. Il-bżonn ta' sptar ġdid qed jinħass, ġifieri kemm Għawdex m'għadux dik il-popolazzjoni biss ta' 34,000. ċertu punti tas-sena fejn inti pereżempju għaddejt fil-weekend jew f'ċertu żmien partikolari u anki minħabba l-fatt li minħabba s-sitwazzjoni tal-impjiegi f'Għawdex żied flus kbir ta' barranin, il-popolazzjoni l-ħtiġijiet ta' Għawdex iżdiedet. Konsegwenza ta' dan Għawdex għandu bżonn sptar ġdid. Fl-aħħar snin il-qasam tas-saħħa f'Għawdex intessa kompletament u ħadd mara l-investiment li suppost kellhom jagħmlu il-kumpaniji Vitals u Stewart.